l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Leħnek fl-Ewropa. Ekketwiet li tkun fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew il-kandidata laburista Marija Sara Vella-Gafa. Marija Sara, avukata u sindku tal-Gudja, qed tikkontesta dawn l-elezzjonijiet wara snin ta' esperjenzi u servizz fih dan il-Partit Laburista fosthom fl-eżekuttiv tal-istess partit. Fil-bidu tal-kampanja tagħha Vella-Gafa elenkat il-prijoritajiet tagħha għal din l-elezzjoni quddiem folla numeruża ta' nies. Ewlenin fost loqsma li se taħdem fuqhom bil-fiduċja tal-elettorat hemm enfasi ċara fuq is-saħħa mentali. Marija Sara Vella-Gafa semmit numru ta' sitwazzjonijiet li żgur li wħud jirrelataw magħhom bħal l-impatt fuq is-saħħa mentali li għaddi minnha min jissepara u l-effett tal-mezzi soċjali fuq it-tfal u żgħażagħ. Semmit il-bżonn ta' servizzi inqas parpaljati fil-qasam tas-saħħa mentali u l-bżonn ta' aktar taħriġ fl-iskejjel biex l-allima u l-LSTs ikunu jafu kif jindirizzaw tfal b'diżabbiltajiet varji inkluż l-awtiżmu. Vella-Gafa spjegat ukoll li l-fatt li jisindku ta' raħal Malti jfisser li tħoss il-post taċ-ċittadin Malti u tifhem ir-realtajiet li għaddejjin minnhom nies minn diversi mixjiet tal-ħajja. Fuq kollox wedet li din se tkun kampanja mfassla fuq l-umiltà, id-determinazzjoni u l-imħabba lejn dak li għamilna Maltin u Għawċin. Fl-aħħar jiem u ġimgħat bdejt indur il-lokalitajiet kollha li għandna madwar Malta u Għawdex. Qed nagħmel dan għaliex nemmen li għandna nduru nifhmu aħjar x'numa l-prijoritajiet tagħkom. Jiena qed ngħid leħnek fl-Ewropa għaliex nemmen li rridu nwasslu dan kollu fil-Parlament Ewropew. Ser inkun qed nifoka dwar is-saħħa mentali iżda mhux biss. Fost l-oħrajn ħa nifoka fuq it-tfal bl-awtiżmu, l-iskola u l-isports għaliex inħoss li dawn huma suġġetti importanti għalikom. U għalhekk fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin ser inkompli ndurkom u ħerqana li nisma' dak kollu li għandkom xtejdulna. Waqt l-attività li mmarkat il-bidu tal-kampanja għamlu l-interventi tagħhom il-Prim Ministru Robert Abela, il-Ministri Mirjam Dalli u Stefan Zinza Soppardi, is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg u Joe Debon Ogrek fost mistiedna oħrajn.